risponda ħadd. Forsi minnha ma taqbadx ġiġ. L-bieraħ ma qbadniex mill-lukanda. Allura stejna sakemm imur il-lukanda u prova kellimhom minn hemm. Għal xejn. Many please. Danke. Yes. Ġin bil-ħa, fakkarni xi xi ħaġa l-tawni ta' dwar, ta' xadi ma' xrajt lu ġejr, dak? Xi tistenna mur l-ura Malta jew biex tixtru xi ħaġa? M'għandek raġuni, ma jien għalhekk ma nkun irid nintriga biex nixi xejn ħadd. Biex issar xi jiġri. Qed nieħu gost u ħajkolli noqogħdu mu ninħela fil-ħwienet hemm biex nixi jiġu xi ħaġa. Vera għandek raġuni ta' kemm hu sabiħa. Biex tibtim niqbaw jilma. Għanajd l ġiġ, xie kultant iġu li ċerti s-sibit u d-dimi. U li t-lefin kos kollu. Ri, inti metta t-lef disma minni għal. U ma tuqqa taħseb xie, għetta xie ġiġi li t il gos. Ma t-fuq kolla xie taħseb sew fil-fond tal-problema. Ma t-ri t-ħol sew fil-fond ta' għassib li fl-axar mill-axar. Ma t-assisti ebda differenza bej bniedem u li għal. ċiġi, kif se tkun ta' t-tkellem fuqom? Ta' kun il-gost kollu, maħob fjom, fjom biss. Bejn jien. Skuzi, mux jien tant li li xem tiftakar fjom dik il-gost kollu. Ma bisej jgħi ċiġana. Ma li laftiti, sej jgħamurru. Imxi. Ġiet il-waiters, fejse. Li. Li. Thank you, Sabiħa, unux? Ma ta' nkonaw deċ di għamon hobni ġin, ta'? Ta' sew sabi. Ma' jabħal di, ufti taran jizux. Ta' fejn għandek tiġi jentu kol? Unħobbu ħafna l-kwiti. Għalfej biex toqt immedita? Jgħaw, inti ma timmeditax. Ma' nistat nimmedita fuq dora. Murejdu le. Mis-supposta rusmi għandha qiegħed ma tfajl oħra. F'aħna minn aktar bajjiet pittoresk imwar bini għaw għawdex. Ismejt issu, fejn qed tilha li sejjer biex kartajt? Nu għallek minn dora. U ej jgħid li għandu kurzita. Qed tilha li sejjer Palermo nixi xi merkanzija. Miskina dora, ma possibbli ma għandu naċċim postor fiket. Nu għallek minn dora. Isma' ftit naħħih it-top ta'. U le donnu friska ftit minn dal-għodu. Għandi daf imma jek titneħħiħa u sejrak ħam. U jekk se nneħħiħ nsed dawar wiċċek lura. Ibqa' fejn inti aħna ftehna li nżommu ċerta distanza. Hemm bżonn daqshekk distanza? Jekk ma jogħġbokx hekk starti għall-magna u ħudni lura. Kollha sew, kollha sew. Mela, ngħidli xi ħaġa fuqek. Hemm x'wiss x'ngħidlek dwari. Fajla ta' 23 sena? L-akbar fosdi saħba? Il-bżan ġenni noħrax naħdem kmini biex nejni l-familja. Naf li person ti sabiħ, ma tantxin xorti għatajba fl-imħabba. Min jaf? Forse ħabba naturali bez tommi? U mux għax nibżal u għedġaħħa kiku inni nid-darbar trasim mid-dar. Kemm inni naħdem mal-barranin tal-limt li hemm ħaj oħra barra dik tommi. Hemm din oħra. Insomma, l-interess fidu stess oppost isu marmi. Forse erditu li ommi. Ta' kollox li għandix ngħidlek dwari. Naw li sandwich hekk jogħġbok.
Maħna, sejb dal-krim, issa. Aj, ma kif il-ħoss n-farrak. Waħajt waħallu marftit maħalċ mejjet. Muntax ma tarax fejti mxi. Nil-dak, rajtu jom, rajtu. Jena, grem xol xew kolli, rajtu jem fuq. Ikolli najt il-li bin taħdak il-tarif reġonta u l-ħazin. Uwinti tifem aktar mid-ġonta, Mary? Għax ma tajx ma tinqalax xej. Għal bżon jaddi minn taħti mneħrek ta' kull jum u inta għaz biss xommu. Għadjar imur il-nijat il-center f-postu li ma jtini xiestru namel dak li dejja mx taq namel u għat mamilt. Għal u li vojtan dekki jiku tibżax. Bebbux qbatli. Mela x-namel ma naqbat li għakxil il-bebbu. Possibli għadek maġ bajċaj ta' sar il-lumi u t-iċrop li l-mazar. Jina mux il-bebbux li għamil li d-deni, ma dak il-bisħu ta' kejk, ġabit li sika. Isma wahda minnik, ti kolx aktar bebbux u ta' għara kif jgħaddilek. Għara xqallek il-professur kaj tal-msari. Fej sejjer? Tammur imbiddel il-ħwejjeċ u mura nġol. Mela rajtu l-toni u ma t-iċtaj li ju. Jasra li għama rajtux. Sammur nistaqsiħ, jekk irridniex inkompli nitlen fuq għal xejn. Jekk le, Għarġan nibda mur l-uffiċju. Mudak xandu bżon, nuk ma saqqa. Għax ma tajċa ma tajqa raċi. Mista katlu mill-ewe, li mintix kapaċi. U kien nisib il-ħatti jħor. Uwa. Għax ma niflaxta, għax kieku n-wadda b-maktur frasi, u mur ġaxijar għarqotna mill-u lassajin. Biex jaħsbu kien affar, mittok li bezza u lasafar. Minti ma tbezza xom, xdaċeħek, eżek mejjet. Ftaħt l-abtejt jien. Dejemek jiġri, l-arja tal-bar, il-kumpanija ta' tfajla bħalek. Mela mux l-ewwel darba, niġej ta' ma tfajla bħalek. Le, l-ewwel darba, żgur. Nemnek inti. Is-soltu fl-għalijiet, tħodax it-fajla bħali, mux xejn. Xelqiw maġina. Forsi l-dab tan-naħa ta' s-salib tal-olja. Min qallek fejn taf xiex, għid li xiex xelqiw. Ora, kemm is-serja malaj. Mela mallek l-abtejt. Ġina, rridek tgħid li kull ma taf. Fejn rajtni? Oj, naħma minnkom. Ġina, qed nordnalek, ħallinx nitla' fil-paċenzja għax nitilfu kollox. Dnub nitilfux biberija ta' bejniethna. Ġina, ħallinix fuq xwieq, għid li fejn rajtni ma minn rajtni. Xi ħatrak żgur qed jagħmilek l-assa. Min Rani? Ara kif sfar, se jħossok ħażin. Pinu ta' Goma qed jagħmilek l-assa. Qabdu John. Ammi sar taf dan kollu minn għand Goma. Biex kemm qaltilha biex noqodlok attenta ta'. Nejjem skont Goma. Tissuspettaw li qed tiltaqa' ma' xi waħda. Mela allura ġoni li tkun jaf għalfejn. Qed immur is-salib tal-għolja. Ara kemm taf tbiddel il-burdati malaj. Ġina, ara qies illi ma tgħid xejn b'dan li qed li, eh? Ngħidek. M'hux għalik. U d-darba mbusek issa trid. Ħallini! Darba bi! Ħallini! Darba! Allora qed għaddar waħdek? Għaliex Tony kellu jmur sa Palermo malaj mamma biex iġib xi merkanzija. U xisima, ġinna ma li waslet dal-għodu għasli ta' ma tiflaħx u batta. U inti missek mod Palermo mija. Murara, mux ġurnata, xfija di? Jina ekrit, mamma, imma tawna għalli aħjar le minn għarri permess tal-mamma u l-papa. Insomma, et tiħdu gost. U ħafna dora, veru sabiħaw, għata fiħad kost liktar. Il-birah mur naraw id-dram tal-passjoni fa' Bora Mergaw. Imma dak ġmil u l-kostumi u x-xenarju, insomma veru sabiħ u l-atturi veru jadnu naturali, veru bravi, x'taqtek kontaw. U tħossom isek parti minn dak li tiseħ fuq il-park. Qed tara mamma u mbagħad inti ma rixt mu. Veru, sew għattajt. Kien qed tispeċini għall-lord kif huma ġejċ, eh? Staqsi għal John u għal Mary. Ufi buja fik int, moħok fihom. Iva billi tistaqsi għal John u għal Mary, x'fih? Kellek il-papa, ha, kellima int. Hello. Oh, papa, kif intom sejrin?
ma maħat li mistaġmin kemm qed tieħdu gost. Ħafna qed tieħdu gost. Ħafna. Isma, jekk tara l-Mary, għajdi rassa li għal-Pinu għal-ġoma, ta? Uff, ħażin. Hello. Hello. Dora. Hello. Kif għadet? Ek dak, komplikitni ta? Kompli ftaħ li msarni bahar. Inqabar se titfawni intom sirek. Ma, tmur il-qabar jekk trid int. Lajjien u naqas missieri. Ħadd mhu qed ikkiddek. Int qed kitlilek innifsek għax trid int. Min jaf kemm se jsir għajdut. Kemm se jgħidu. Basta għadu jiftaħru li se tieħu avukat. Biex ħaqqas festa tal-Rusija m'għamlu. Ġaħet inħossu jidwi fudnejja tal-klim. Iva ma, kemm għandhom nirrepetilek? Jiena u John iddeċidejna li minn dan kollu ma nagħmlu xejn. Imalix, Mari. Mela aħna mhux nies ħadd ieħor, x'għandhom huma li aħna m'għandniex. Ma, għal xejn noqgħod nipprova nfhemek. Għax ma tifhimnix. Missieri aċċetta s-sitwazzjoni bla ma qatt joqgħod jagħmel li ħafna mistoqsijiet. Għamel bħalu. Tajjeb, mela x'missierek ma jiddeletta b'xejn hu. Jiena ndin għamel bħalu. Għajdli ħaġa u għallek biex ma tagħmilx festa tal-Arusija, eh? Mar il-missieri ħalleh fil-paċi. Missieri ma webbinni f'xejn. Fehem is-sitwazzjoni, dak kollox. Isma' minni, Mari. Tallaħ xi waqqa kaċċajt ma n-nies kollha li nafu. Ara ma marx inkompli nitkellem iżid fuq dan is-suġġett. Id-deċiżjoni tagħna ħadniha dan is-suġġett magħluq. Kif hekk titkellmu bejnietkom u tiftehmu lili xejn? Bilej maddix ommok jew. Ma tibżax. Ħajjiġi, sa tarek nkellmu. Ma il-missier ħallih. Missier m'għandux jaqsam xejn fuq id-deċiżjoni li nieħdu jiena u John. Tgħidlek biex tikkalmani imma hu. Ma. Qed ngħidlek hekk għax jiena ma rridx li inti u missier ikollkom xi tgħidu fuq affarijiet li hu m'għandux jaqsam magħhom. Sa nara. Ħalli jiġi. Iqaf ma! Iqaf! Inkella ħan nispiċċa ngħidlek xi ħaġa li ħawweġġak biha. Fimt? Iqaf u jiena l-inqas ħaġa li rriti u li weġġak. Isma x'kull waħda twejġani għalfejn ruħi. Għalxejn ma, għalxejn. X'qed jiġri hawn ġew xi waħda dik? Isu dħalt badra minn hawn. Dak ta, dak ix-xaħmet l-arta. Ikolli ngħid li hu l-ħtija ta' kollox. Għittara xie għilli l-kujtu bat! Għarru xie għilli l-kujtu bat, Mari! Mari! Għamma li l-għak xgur għan fuq sammewlek. Ħedin nisrib tal-għoli għaluli. Savajna fien ma wsa li biħor. U minn għalli għafu tajab l-toni. Allura, bdejt imur minn għajnejja jen? Kull minn undaħħar fi negozju bħal dan jgħu sabajnej biex minn kiexiex. Isma' mhux xi ħadd li jobodu u xu qala din it-tlajja fuq għax għandu għalih. Naf minn qalli fin. Raġel sew wered il-ġiet lilu l-familja tiegħi. No, no, nafx jien. Din taf lu s-folozz sa ngħidlek ma tinżillix ta. Kien li bżonn kont bħali dejru ħreġ il-qorb biex tara xi. Kultant iġib għajnejk waru għajnejk bl-affarijiet li tisma'. Mela m'hemmx nagħmlux. Narġa' mmur l'hemmhekk forsi xi darba jew oħra niltaqa' miegħu da. Pinax, ma tmurx xi darba ngħidu jien fil-ħodu, ngħidu aħna l xi lieba ta' fil-ħodu. Darba ta' fil-ħodu? Hemm fuq biex trid nitla dawk il-ħinijiet, John hija. Niġu waslek jien nitilqek hemm wara x'jiġri. Għandu mnejn ix-xogħlet jagħmlu jagħmlu matul lej biex ma jinkixfux. Kollu sew mela, kollu sew. Isma' bil-ħaq, nafxet ngħidlek John. Inti ma titħajax tiftaħ xi daqsxejn ta' uffiċċju rraħalux. Raħal tagħna qatt ma kien hemm uffiċċju ta' avukat. X'idea ħażina. In-numru ta' avukat qed jimtu fis-sena, ix-xogħol m'għadux aħu daqs li kien. Sa ma jtek kont taf xi kamra kellimni. Għalli f'idejja, illejla stess tibda ndurlek għal waħda. Mela sejjer jien. Saħħa u sellili għal ġoma. Isma', mira qatt li kellha x'inkwiet. Ġoma l-inkwiet toħol u istess anke jekk ikun f'imsarina. U jekk sa tkompli twebbeż rasa. U tkompli tikol il-bebbux, mus se għadila żgur. Ħu ftit paċenzja bejn.
Mendik għandi ħafna jena imma għalma ġoma. Mur bizzejib. Saħħa ġom. Saħħa. Vin basur tawni. Kartolina li batu jentina. Eżax pala, signorina. Dan l-attu il-ħadem minn-parti ta' Kristu fil-dram ta' Ober Amergaw. Il-dram kula xar snin, jisir ġin. Jaf kem raw postijiet zbiħ, ha? Evviva, sur Toni! Dan kif ħattu rriħ, Toni? Naf. Forza għatt iżżejjed fi xemx, sur Toni, ma ta' kont Palermo? Jow tħaltuħu xie xawer bla ma għatti bret? Ma niftakarx. Nisħajlek tgħid kemm jintosta hux li qed nistaqsik. Umur indas kemm friendly Tony. Hekk naqtek jien ukoll sur Tony. Friendly. Tony hija aħjar titħol ġewwa x'narja ma saħniġ biżejjed. Aħjar. Kull darba li jsiefer jiġrilu hekk, sinjorina. Sa fejna fin ġin, din dawel darba jiġrilu hekk. Skuża niftit ħammu nagħmlu xi ħaġa solo. Iviva! Nisballin għamlu ħafna drabi taf xikun nġudikaw il-bniedem esternament u rari natu kan xikollu internament. Flejtom internament fil-Pinu u l-ġoma. Ajma, jisima bissi għabad nitkex kiex għabart. Morara, eh? Xie brutti figuri di kienar tattiċ. Emminni nishtiq li dak il-jum ma jasal qatt. Kemm tabbad l-għi? Biex ma tiġġudikax blamment. Għandek l-esperienza ta' Tony ta' dora issa. Kemm għandek li biex ma nafdawx? U li ma jaħsibomx, u li ġuv nisfrattat, u li kien għalik askont ta' fdaħ ma' dora. Imma rassa risposta ħadd waħdek. Ma rridx joħodem jew Palermo mingħajr il-permess tagħna. Għandek bżonn prova ta' onestà iktar minn hekk? Ġiġ, inti titkellem fuq bniedem il-familja tiegħu hija familja distinta. Mama tiegħu tabiba. U magħrufa sow sewwa Malta kif kol barra minn Malta. Papa tiegħu nikkotjat waħed mill-aqwa wieħed li għandna Malta. X'merti għandhom Pinu ġoma? Forsi il-mertu tas-sempliċità li. Ħallina minnhom ġiġ. Tellhom. Sì? Grazie. Grazie mille. Ti morro? Il taxi è a distanza. Ti morro. Sto a scusanare. Nishtiqxi darba jkoll il-xorti nsifer. Uwejja, ġina, tiġiġ tgħidli li qatt ma mort imkien? Att, sinjorina. Sawdex biss mort u tgħidx kemm ħadd gost. Ma naħsibx li tiġi l-istess okkażjoni. U tgħid mhux mal-arus mort? Jien m'għandix arus, sinjorina. Uwejja, ġina, tiċċarta ġej m'għandekx arus. Ma tantx għandi fiduċja fil-ġuventù. Skużani, sur Tomni, ta' mhux għalik kont qed ngħid. Kellek xi diżappun, ġina? Tista' ssejjaħlu hekk jekk trid. Imma m'għandekx taħt qalbek, inti hu minn merita hija. Fejn għad kienet tobsor li ħadd tagħmel John? Isma' sinjorina, Mary xirqilha ġuvni bħal surħuk tafx. Tfajna bħal dik ma tantx issib bħala, intelligenti, simpatika, edukata. Jien żejna b'dak kollu li kull tfajna tkun tixtieq. Imma mistiela naħseb li dejju għax ftit. Taf inti llum Mary għandha ħbib minn kull klassi tas-soċjetà. U għomma u missira. Ma naħsibx li tafa sew lill-Mary, sinjorina, taf ġik tħobbhom daqs il-mimi tajnejha. Naturalment, inti tafhom sew. Tista' tgħid trabbejt magħhom jien. Tgħix kemm kienu jinkwitaw meta għamlet żmien diħla u ħirġa l-isptar? L-isptar?
Mela kella xi marda serja? Aħjar hemm mhux jinta. Ilvim xi tomb. Ġina għarti li ftit il-portier. Mela le, sinjorina. Xinni b'anaj li xandru tal-posta għamel zbar. Dik il-Kartolina għalija kienet. Mela li xandru tal-posta xsibtu li ma jafx jaqra. Takiet ma jafx jaqra. Li ma tlex ma jafx jaqra, bi. Biex xemx miskin kien kien stordu tu għamel zbar. Biex kullħat jem zbar. Jien qatt ma smajt li xaħat jgħid li xandru bil-posta qasam xitra bizbar. Mela qatt tisma' ħamin għandi. Nibqa' ngħidsa kemm ruħi toħroġ minn ġismi li dik il-Kartolina għalija kienet. Imma inti kif waħħaltha f'moħħok li dik il-Kartolina kienet għalik. Jiskolla ma nafx bin, imma moħħa għandi. War grazzja talla jaħdem aktar minn tiegħek. Naħilsu. Ejja, għaldinna ser fqiegħek minn moħħok. Iva, ħalluni ħan ikol bil-kwiet. Ara Mari, ruħi. Il-Maġistrat mhux daqshekk injorant li sejbad Kartolina li ġina biċċa seftura ma jbax waħda lili li niġi kun jattu. Se jkollu biex jiftaħar kun jattu. Inti skot kwiet. U int ma senna ftit, forsi il-Kartolina li bat lilek bata wara li bat taġina. Ekke mistu jame, kiko qasħana zdej biċċu wizjed, damnej safej li la jibati la qabel tijaj. Kummin din il-Kartolina xtan bijajt. Da' għastajt li taftara, għadura bija u minajra mu xorta. Għasil ma baħan mu xorta, xfejnu baxu fejnu għoli. Iva ta' għassa, għan komplu sej li mbihda l-argument. Nizguri, t-tkellem jekkax marajtiex il-sejkajn. Ix-xejra, U taħti fit-tri, għara ġo ma raġbat l-Maġistrat, għara x-Kartolina. U vera x-Kartolina, kam bizabie għandek tajt ċertini għandhom il-fortuna majnu. Ela x-kien fija il-Kartolina? X-kien fija il-Kartolina? Fija ritratta dak li ħadem il-parti ta' Kristu, fil-passjoni ta' Barnabaw, dik li fija bin. Ta' mima? Fil-passjoni ta' Barnabaw, di li morru għalija apposta. Bera fetti ta' bħale. Ta' opera merga u trittajt, ma? Ta' vera merga u trittajt. Nista' jkun, għax miskina sika ma tantx taf skola u l-sina ma jduri li xo. Ma tijak jdur nek, l-ar li ma jibbasta xi jaqfu jdur. Inta tix kasu, kif se namlu biex nġibuha? Ara biex naqtawa darba d-dejjem. Issa xinni jkol, immur għan sika, u najdra biex turiħili din il-Kartolina. U jekk kun tijak, ninduna. Sawa, bessa kowli tuħallija, tuqoċi sfrattaħa li t-fittaxiekol u t-mur. Ejja, kowli. Naħseb dam meta erba' snin ġejja sejra l-isptar. Forsi kien hekk xi marta serja biex iddum daż minn kollu ġin tiħlaw ħirġa l-isptar. Ma naf, sinjorina, jiena bejnietna għammi mhix xi waħda mara minn dawk li tħobb issaqsiwis u ġo ma qatt ma qalt l-eżaġġ kellha. Nilaf skont li kienet tintilab ħafna polot irqaq, speċi ta' urtikarja kienet qalet ġoma. Il-multikarja ma naħsibx li kienet urtikarja mela ddum fuq hekk erba' snin. Ma naf, sinjorina, ux, jienet nirrepetilek l-istess krim li kienet qalet ġoma. Min jaf x'marda kienet hu? Pinu ġoma kienu nkwitati ħafna, eh? Nimmaġina ġina li anki testijiet tad-demm ħadula. Jo ħasra, sinjorina, ma naf, xu jien. Għax ġoma qatt ma qadet issemmi la xejn fuqek li l-lom jux. E kif għatlek kienet tintilha tinja polot minn rata sa saqajja u tant kienu jistħu li naqas joħdu għadhom ma kienu. Naħseb li jistgħaddilha kollox ġina. Għandini femmin, sinjorina. Isperi bqed sal-lum ma tmurx tom taf. Forsi għalhekk, Mary, ma tarajx li bsa skullat? Isma, sinjorina, daqshekk ma jfissirx li biex b'saħħitha taf x'għax għandha jfinek għand enerġija biex dbieħ. Hekk għandini fhem jiena wkoll, ġina. Tġibi ftit il-purtieri l-oħra, ġina. Iva rħan kur inġiba bħala ħlu għal-malaj. Lesta dik il-bela tiegħek, jew għadek trid tagħmel il-mesħum.
Ja, minħatte. Tordna xaħġ oħra ma jista. Eħ, tistmani, Lili. Użaf tit-teletiket. Ah, si, għan akkussjoni fuq ix-xejn. Għal dak l-għal-wġer tal-pakket jinnużate. Emmara, fil-sink. Mhux pakket. Etiket. Eġi friftit tal-edukazzjoni, mhux titlaqgħu lijek, eżek qed talef kelb. Ma xek soħa, daw minn meta bdejt titkellem hekk. Nalla mort tikness l-uffiċċju ta' Ġanni biex tgħallem xi ħaġa. Ejja, aħles, b'xedet tgħidli. Jekk ikun taf xi kamra vojta wirraħa l-għajdli, ħalli nikrija. Ismek titlaq itlaq ta', għax lajjien uqas bidek m'għandna bżonnok ta'. Waqt titlaq aħjar ta' mill-li pjaċir għax naħess mit-gergir tiegħek. Sibuħa għal-frisk, għax kif najdlek kien aqqas ġimma ma tgħaddi ma jġorrokx il-ħamieġ. Ċum, pa, pum. Baqa' għalek barax tispari żi. Mela ma nisparax, jekk m'għandix inħallek b'xejn tarax. Ikkrilu kamra ħejl il-President għax-xeba hawnhekk. Inti ħallini nfehmek, mhux billi taqbadu tfajjar bla doċċ. Jiri fajjar bla doċċ, fajjar bla roċċiet. Min il-bini faqqallek lilek, eh? Nitmurtajt it-tifla biex ma tagħmilx festa tal-Arusija. Mari għaltek li jilattilek? Mari jena bżon tajdli Mari. Ma nafux il-sinek, ma nafx għandek il-sinek twilint. Il-sinek twilint. Issa jekk il-magistrat u nina jkun irridu jagħmlu festa għax dawn nafuha jafan fir biżejjed, eh? Għalkemm staqla l-gwit inta. Ne. X'inhu le? Hawnhekk mhux posti. Qatt ma kemm posti hawn ġew. Le, mhux posti. Le, mhux posti kamaw se tibqa' għax mis-sentin simplek kamra lilek. Mux postu għaw, hej, għallek il-President. Dora, Tony ma jafx li kellhom jasollu? Tony nabad biex xogħol u kellu jmur id-dwana malaj. John, kif jaslu mama u papa kemm insellmulhom u nitilqox jekk nasal ħames minuti tard. Il-headmistress stage geddu mid-dendel. L-aqwa li ġejt. Ġa għidtlek li Tony ma ġiex għax inqabad biex xogħol. Min għatlek xi ħaġa? Ara, waslu mama u papa. Kemm ġabu affarijiet, mela xrawn ofsluma. Mill darba li jsibru demek jagħmlu l-mamma tabbilu l-papa jimbotta. Ħadu gost. Ħafna. Insomma. Papa, mela mordu f'xi dar tal-moda. Għallini, ġo, f'dar tal-moda waħda morna. Ma kienx hemm ħannu ġarruma li ma daħlet nix fih. Wi, tażel u torna, u jena hemm biex inħallas imbagħad minn botta. Ejja, ma ġiġ. John, jekk ma jimpurtax. Ivi ba sejrin Mary, mama jinsab mur wassal il-Mary l-iskola, ma twar nibqa' ġejjed dar. Narawk mela Mary, eh? Ciao. Ciao. Mama, it-taksi qed tistennina barra. Sejjer mela, imxi ġiġ, ara ma kisirx xi ħaġa. Tony ma setax jiġi minn ħabba xogħol. Sew għamel ogħel ix-xogħol inti. Dora, ġo ma Pinu kollu sew? Uff, xidwija, indu nuktam l-apposta, ta' dijem moħok fijom. Jim xidwija. Ivan Kaw ġejt warajja. Imma kif ma nistax noqgħod fit bikwieti jgħid? Qabel ma tgħid għal fejn titmur toqgħod ar-rasek, wisa nħarik bikwietek Pin. Intlilek minn qallek li jien irrid imur noqgħod ar-rasi. Se tgiddibni issa wkoll. Mhux jenta dek kemm għadtilek inkun hab xi kamra vojta għall-kiri, ngħidlek. Imma dan ma jfissirx il-kamra rrid għalija jien. Mhux għax kieku ma kienx tkun ħaġa tajba taf. Imma mhux għalija rrida. Issa fl-aħħar se tibda tagħmel xi ħaġa. Sa tara kem sena għala flose, bis-selserija. Tajt ma nibnu xivilla, xim kibbe fuss nibdarġi. Uħalli, na fejmo, ma l-intajja biex tabela ta' sensa. Bajtu kif ġbajt, u kif ġbajt. Il-kamra mux għali jarrita, imma l-ġon ta' Maritana. Irrit jiftaħ uffiċju għawni raħal. Mela tkellem ġar, ħafrak l-immeqjus. Dagħal fej se jiftaħ uffiċju għawni raħal, bis jgħamilla anta. Ma taranix kemm li nħeġġeġ il-sikka jien biex tħarek it-tifla ta' Venut għal kilm l-qeda tajt fuq ġina tagħha. Wax għajna jdila, kemm hu avukat tajjeb John u jrebaħa l-żgur. U int ma tifhim xara jekk tkun taf xi kamra ngħidlu daqshekk. Ma minn nitkellmu. Isma' Pina qatax qed ngħid. Min jekk ikun taħdu kil-kamra?
Kaj kontam il-passizzijin, sadik għandix bżonna mux bl-imbarazz edha. Meċa da jaħazina taf. Essa najdlu u nara xie għajt. Inti fil-kas biex tħajru għajdlu li memxa fej jibbjega għahed bħalek għanġu kustodju, roħodlu xibajin. U dam mux naqra fil-axija jibda jieġi. Ta' jieġi fiex ħin irri talija. U kif tara ħajdlu ta' ħajtik il-plakka. Bismu ħallin waħlulu mal-koċċa tal-bib. Mela inti ġa għamil ta' fatta li se jgħid iva, forsi jgħid le. Inti ħalli kollox f'idejja, Pinu, tara kif iva jgħidlek. Sa' kemm se nqara li xogħol għandek tajt. U iva, mhux għat-tifla tagħna li se nagħmel. Bilħaq fakkarni nibatar Kartolina ta' anzi, għax l-ewwel ma kienx qedim. Sa tara kemm ġejjin kummieri. Mhux fettilli hemmx fett. Tilli nħajru jiftaħu fitxu għaw nirraħal. Sawa tajdek ġo ma pintaf li jind bla ras. Imma li lek ta' xejn najlek għajt, dejjem għajt, ma nafx. Iwa najt ma nafx mamma teqodu bit ma bit maħna jow. S-mamma t-wara kollox mux ġomma għalek li kella l-ultikarja. Imminti xini bitċa tijak xkella? Mux ma nafx kif ġi il-diskors. Il-diskors ġi għax bdejtu int. Iwa s-ma wara kollox ma t-ċejdu mux vera ta. Kull met li dejem ġi għaw sejra l-istar da kollox mux vera. Imma jek tisma ġomma jiddispieċija. Għalfejn għanna nweġġawa. Dan u l-grazzi tal-li sabit l-post bħal dan. Jien dejjem għandek tajt ma nafx. Kemm il-darba li nirrepeti jilek di ma nafx u daqshekk. U dak darek? Dak darek kienu aħmar dar. Aħmar? Ja fej rajtu aħmar dari? Xin kont qed biddel. Ma nagħmlux mod illi xin toħroġ minnhaw qed tilbes kullatux. Naħseb li ħadet nix-xemx ta' waqt li kont insaq il-ġnien tas-sinjura. Minix nemnek tax. Għamel li trid. Għal irrid se nagħmel tibżax. Tajli qalbi, minn tisseddum daqn skemilek mal-Maġistrat. Għarf titrus li qed iġib lejn id-dar, marriġ nitlef ruħi jiena. Jew issa x'qed taħseb ma? Qed naħseb ħafna affarijiet li qed jinkwetawni. Jekk qed mur tiltaqa' ma' xi ġuvni bil-moħbi tiegħi, qed tagħmel ħażin. Jien nagħmellek rassa u nkun naf kollox. Iva ma jasa jien m'għandix dik tingawdi ftit issa wkoll. Saħħa kellha noħroġ naħdem kmieni biex nilaħħu mal-familja numeruża. Għandi xi torti hinek il-familja numeruża. Jien għamilta numeruża. Nagħmek jien kif tkellimni. Għawċa, għajdi xie dillek minn il-bibis. Toċbo? Sabiħa, naħseb s-swit l-ek s-għad mux għazin. Issa ħallek minn kem s-swit, il-flus huma relevanti, l-importanti li toċbo. Fuda. Medi għalija, papa. Mela għalija, skur waħdi x-nambi għad falik. Tessew għad kuna għalbi il-briefcase. Wow, dan il-pawx ta' sigaretti, dan għal-pinu kwaj. Għabe, hej, sabiħ, juhu għozbi f-pinu. Xi mumentu ħadd komandu mhux mejtin biex jarawko. Eh, anke aħna. Lin, x'taħseb meta mmorru? U ħallini ġiex qasna fejjin bħalissa. Iva x'għandha din libsa għaliex ma tixbok xajt. Kif inhi magħmula, mama? Ma kif inma u l-kulur, dak kulur jien ma nimsux. X'iex fiha dima daqs kemm meħel wajt, ha? Kont ixraqlek. Mama, il-kulur, dak il-kulur inti taf li jiena ma nimsux. Ma tibżux skuk, dammi fuq il-gazzi. Papa, il-mama taf li dak il-kulur jiena ma nimsux. U jiena b'sar tal-li musta toġbok, imma hekk rajta fl-armatura, rajta sabiħa u għad ħan ixrielha, għattu x'tajta. Kif inidi, jiġifieri, inti kont taf li musta toġba, u x'tajta xorta baħ. Uwa jimmaġin. Imma dan ġenna jbin. Infaqċi 20 lira daħħa. Meta mhux 20 lira, imma dwar 100 lira Maltin, ġiġ. Imma lini ħaġa dak darbiet ta' flus. Uwa jma ġejċa għalajn ma tifimx, otkwit. Issa qed tispjaċini għaliex ma xrajtlek xejn iżjed jien? Tħabbix rasek mama, rajt qalbek. L-importanti li ġibtu xi ħaġa l tom. Iva, l-irġiel ħaħsibhom il-papa. Ivi, hawn. Lil Tony strajtu daw il-park Efni, tad-deb, tal-Juventus. Papa, ma tafx li Tony mal-Inter iżhom. Iva bil-ħaq għax Tony għaf jażel, ma jintaf ġerali. Kif konna hemmhekk bdejt nara l-ħitan kollha. Juventus, kampjoni d'Italja. Għad mela probabbli Tony ma min jirma iżhom, mhux tajt mi dawk. Insomma, ġejġ, mhux jien biss inħawwat anke int. Tisportett. John, lil-Mary xtrajti la dana dal-ħand. Jew ġo bażbuħa xi xraq ma kollox. U għalija xtrajt dal-kot. Ara. Xidrilkom, eh? Wow, mamma,
dan minn Germania jew minn Ruma? Le, le, dan minn Ruma xrajtu. Jogħġbok, jogħġbok? Zazlitu, dak ingħad li modna naraw it-Toska. Trittara, aħna sejrin it-teatru, hekk kull ħadd iħares leha. Jew lejn il-kot, insomma, għax ma nħarsx eżen. U jien għandi suspett, ta' għandi suspett li libsitu apposta biex kulħadd joqgħod iħares leha. Ejja ġejċ ħajma. Difetta n-nisa kollha. Ma somma ħa ngħidilkom jien ma dejjaq ċejdat, anzi taħx kemm ħassejt dikburi xirrajt li l-kulħadd iħares leja. U mela għajda ġiġ, taħx kemm tefħitlu żaqqu l-papata. Il-mamma l-papata tu niġibilhom da. Xidilek. U lilek ġiġ, x'tajt lek da? Lili da. ċingi tal-qalziet, ma setax jonqos, eh? Illa li bil-flus li nefqitni l-qalziet kien jonqos għat nezzali. U għajja ġiex tajt li għet t-dispjaċi jikta? Le. Mu għet t-dispjaċini xejn, għazin. Ojoj, mela ġajtu l-ura minn honeymoon għawnek. Mama, ġina ma ġibtu la xejn? Il-ġina nsejt. U inti ġiġ, ma tfakkar niftit. Għazza tuħafi. Le, aħna miftehmin li jint kellek tiħossib in-nisa u jien iħossib l-ġien. Issa sa nagħmel? Tħabber moħħok xejn mama, l-ġina tiegħek libsa li ġibtlili. Idea tajba, xejn ma nimbarazzax ruħi. Jiġifieri ġina sa tispiċċa tieħu l-aħjar libsa li tisomit li. Ejja allura. Isma, qed nisbarazzaw kollox ħalli naraw x'għandna x'nagħmlu issa. Lil-ġimgħa ma ġibtula xejn mama. Xiex? Issa jien naf, jien nafx tibgosta dik. Ma ġara xejn. Jien ħireġ. Ħa fastidju. U veru ta' x'inti nessek ma ġibtilha xi ħaġa żgħira. U mela jien nissek noqgħod naħseb kull ħaġa kull waħda. Ara le mhux reġa' bad niġibta ras issa. Mhux taħsew papa, inti x'rid ta' tixtrilha? Lill-mama ta' Toni ma xtratilix. Ma trix tħallat lill-mama ta' Toni ma ġew ma' hux hekk. Iġbor il-kumplament, papa.